L-ħadbot mill-miliet u l-impenji ta' Santa Claus jiżdiedu. L-ewwel waqfa għal Santa Claus bir-rigali kienet is-swali tal-Isptar Mater Dei, swali li fihom bħalissem rikoverati numru ta' tfal b'kundizzjonijiet varji. Din l-inizjattiva saret mill-Korporazzjoni Water Services. Iż-żjara ta' Santa Claus kienet akkumpanjata bir-rigali li aljenaw lit-tfal mid-tbatija li għaddejjin minnha. F'dawn il-mumenti ġest sempliċi jinbidel fl-aqwa memorja li t-tfal jibqgħu jġorru. It-tfal għalkemm huma ta' età żgħira din l-esperjenza iġġorruha tul ħajjithom kollha. Issa li jiġi xi ħadd li ftakar fihom f'da żminijiet sewwa u jittihom xi ħaġa dik xi ħaġa ma tkunx forsi li tiswa ħafna flus, però ikun hemm ħsieb ġenwin. Santa Claus qassam bosta rigali minn ġugarelli sa kodba. Fil-fatt dawk it-tfal li kellhom il fuq minn 14-il sena irċivew ktieb bil-Malti, qatt li jippromovi l-qari u l-litteratura Maltija. U għal dawk it-tfal li qed jaħsbu li r-rigali kollha tqasmu, Santa Claus fadallu x'jagħmel. Fadalli l-lejla l-ar ġurnata tista' tgħid tiegħi fadlinna. Ir-reindeers qegħdin fuq il-bejt jiġifieri għall-lest.